Inawgurat bil-ġdid tal-Boċċe fiċ-ċentru ta' matul il-jum għal persuni b'diżabilità fraħal ġdid bħala parti mill-investiment li qed isir biex l-isport ikun aktar aċċessibbli. Din hija t-tielet faċilità ta' dan it-tip li għandha aġenzija support fiċ-ċentri tagħha madwar Malta. Bħalissa aktar minn 80 persuna b'diżabilità jitħarġu fid-disċiplina tal-Boċċe fiċ-ċentri tal-Aġenzija Support permezz ta' kollaborazzjoni ma' Special Olympics Malta. Fiżikament aħna il-dawn il-klijenti rridu għom il-ħin kollu bil-qeda, jew rridu għom attivi, jipparteċipaw u jkollhom iktar sehem fil-komunità in ġenerali. Ġifieri lan bl-isport għandek l-element inklusiv totali. B'kollox mal-500 persuna b'diżabilità intellettwali attendu l-11 ċentru ta' matul il-jum li topera l-Aġenzija, b'inizjattivi u programmi speċifiċi li jindirizzaw il-bżonnijiet ta' kull persuna u jgħinu biex itejbu l-kwalità tal-ħajja. It-nies li jattendu mhux kull persuna tagħmel l-istess programm, però għabbażi tal-bżonnijiet tal-individu kif ukoll il-kapaċitajiet tagħhom jinħolqu programmi u inizjattivi biex noħorġu l-abilità tagħhom. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dan il-pitch, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li l-għanuwa li l-isport sir parti integrali mill-esperjenza ta' kuljum tal-persuni li jattendu dawn iċ-ċentri, filwaqt li jkomplu jinħolqu opportunitajiet biex jiżviluppaw il-ħiliet u l-potenzjal tagħhom. Fiċ-ċentru ta' Raħal ġdid jattendu 33 persuna b'diżabilità u dan iċ-ċentru jifforma parti minn ħab komunitarju li jinkludu wkoll ċentru ta' volontarjat, servizzi tal-Fondazzjoni tas-Service Dogs Malta u l-ġnien multisensorjali ġnien Zejlen. Kemm il-pitch tal-Boċċe kif ukoll il-ġnien huma miftuħa għal pubbliku f'ħinijiet speċifiċi kuljum.